Faqqed bomba. Hekk kien diskritt id-dolur li Patricia omm ċkejken Matthew ilha ġġor għal kważi sentejn minn meta rċiviet l-aħbar li bina kellu l-lukimja. Omm Matthew rrakkuntat kif ftit xhur wara li kienet weldet it-tieni wild tagħha żaret pedjatra fejn hemmhekk spjegatlu li Matthew kienet jidher pallidu. Minkejja l-vitamini li ngħata, din il-problema baqgħet tippersisti. Darba minnhom kien il-weekend u ħriġna nimxu ftit. U jekk forsi għamilna 100 meters, beda jaqta' nifsu. U s-soltu qas joqgħod bil-qiegħda mbagħad jaqta' nifsu. U dik il-ġimgħa stess ħadtu għand il-pediatrician nerġa'. U qal li aħjar tieħdu l-isptar u nieħdu ftit demm, naraw x'qed jiġri. U tħanna u żammewna għax id-demm mill-ewwel ma kienx sew. U filgħaxija faqqet il-bomba. 27 August kien. Din id-dijanjosi waslet fi żmien ta' restrizzjonijiet minħabba l-bidu tal-pandemija f'pajjiżna. Salib li kellha ġġorru waħedha. Kont waħdi dakinhar għax minħabba l-Covid ir-raġel ma setax jiġi min. Ħataqa' d-dinja fuqek. L-lum qatt ma tistenna li jiġri xi ħaġa lill-ulieda. Matul dan il-vjaġġ Matthew iltaqa' mal-konsulent tant maħbub Victor Calvania. Patricia ddeskrivet lil Calvania bħala l-fulkru ta' kollox u fil-fatt iċkejken għadu jsemmih sal-lum il-ġurnata. L-għada ġi Dr. Calvania u reġa' spjegalna kollox u Dr. Calvania mbagħad staqsejtu kif ħanejdlu għax ovvjament irid ikun jaf fuqu. U Dr. Calvania qallu li għandu ħafna soldiers jżaqqu, naqra noti, u minn hemmhekk stajna nibnu fuqha. Patricia għamlet diversi ġimgħat ma' bina l-isptar u kellha tħalli warajja lil binta ta' ftit xhur mingħajr il-possibilità li tara minħabba l-pandemija. Tlaqt baby ta' twelid kważi warajku. Dan mhux bħal meta tgħid mort id-dar sija rajta daqsxejn, xejn. 4 ġimgħat straight xejn. U mhux dawk l-4 ġimgħat biss, għax imbagħad ħriġna u wara 4 ijiem rġajna tħanna minna ġimgħa oħra u ħin kollu sejrin hekk, immorru għaddem jitlalu d-deni u nibqgħu hemm ġimgħa. Mbagħad f'Jannar rġajna minna 7 ġimgħat straight, nerġa' ma narax it-tifla 7 ġimgħat oħra. Mhix easy. Omm Matthew qaltilna li l-futur ma tistax tippjana lih minħabba l-intoppi li jistgħu jinqalgħu, iżda tħares il-qudiem xorta waħda. Jiena għalija Matthew huwa tifel normali plus il-leukemia. Inħares il-qudiem nittama li tiġi dik il-ġurnata li nispiċċaw it-treatment ħalli nkunu Matthew biss, mhux Matthew plus il-leukemia. Staqsejna lil Patricia x'fissret għalija d-daqqatit mogħtija lilhom minn Puttino Cares. Ħafna mħabba, m'hemm xejn iktar xtejt. Ħafna rigali għal Matthew biex iżommu ħdejjem ferħan, ħalli anki hu fl-istess ħin jippruvaw jinsew dak il-luġieħ u d-dwejaq li jkollhom. Tantu hekk li jit-tfal kollha tarhom deħlin ferħanin fis-sala u jibqgħux ikunu se jitilqu. Fil-ġimgħa l-kbira Puttino Cares ser ikun qed itella maratona ta' ġbir ta' fondi biex ikun jista' jsostni u jkompli jgħin lil tfal bħal ċkejken Matthew.